Jiena Chris Cicluna minn ġewwa l-Hyperion Stadium insemmi lkom nilqakom għall-partita Olmi kontra Sliema Wanderers bliqrima ifittxu li jassiguraw post fil-Premier League fl-istaġun li ġej brebħallhom jikkundanaw lill-Vittorjoża Vittorjoża Stars. Bżewġ second throw in twil fil-kaxxa jola mifsu triganza balunant Etienne Barbaro. Christos Karamanolis mifsu triganza jfittex l-Etienne Barbara jikontrolla Gabriel Buttigieg Miguel Chanter ċastaj pajt slima unnetu jiskurja l-ewwel gol tiegħu f'dan l-istaġun Miguel Chanter propju fuq zbalta Gabriel Buttigieg il-weekend li għadda tim nazzjonali Malti għala gol propju fl-aħħar ftit sekondi xutta hawnhekk mid-distanza minnaħata illi kellu problema li ma setax ikompli l-partita biha wkoll biex joħroġ mill-ground u sa jidħol bil-numru 15 l-ewwel apparenza tiegħu Ibrahima Vazzani għal darba oħra Kiet Kuti Kiet Fenek f'nofs il-pitch isib lil Laġus ix-xut mid-distanza minnaħata Steve Ballu fil-direzzjoni ta' Karamanolis! U ħal-ormi jagħmlu l-iskorin daqs propju kif tħanna issa fit-33 minuta. Christos Karamanolis l-ewwel gol tiegħu fil-BOV Premier League. Konna għadna kemm semmejna li l-Greċja jilbu lil Malta. Fajjer, Clayton Fajella. Trubol minnaħa ta' Jean-Pierre mifsu triganza fil-direzzjoni ta' Tia Barbara jidħol fil-kaxxa Barbara, xutta Barbara! Jilqata' Isib il-Etienne Barbara fuq in-naħa ta' Xelluk, Lovelle in-naħa ta' Clayton Fajella, l-cross in-naħa ta' Barbara, jintercetta Karamanolis, Aġus, il-clearance tiegħu ma tkunx waħda tajba, l-ballu jibqa' fil-kaxxa u bifruwiele, ċans ta' jibqa' Sliema, jipprova l-striker Niġerjan. Kontrattak ta' ħall-Ormi, jidħol fil-kaxxa, Joseph Kiet Kuti, l-ballu fil-direzzjoni ta' Kiet Kuti, jidur ma' Saint Peteri, Kiet Kuti l-lasta javojta, Kang Hojung ix-xutta Hojung! Drobina ma' Gabriel Buttigieg. Javvanza u Bifuele qassam lejla Kajm ftar fil-kaxxa, ballun għand Barbara. Jix-xutt ja Barbara l-ballun imur barra. Ru 10 ta' ħall-Ormi u binna Bifuele issa. Mark Sherry u Bifuele. Ftuħal Sliema Wanderers jitħol fil-kaxxa. Champion mifsu triganza jipprova x-xut. Moti mill-ewwel. Lima Sekeira. Clayton Fajella. Duċans li jikrossja Fajella u prova mill-propju hekk. Żar ballun imur barra. Javvanza l-Korean fuq in-naħa tal-Lemin jiżbalja il-pass tiegħu Lima Sekeira jaqbeż plejer jidħol fil-kaxxa Lima Sekeira ċans ta' jibgħu rekkans li ma jipprova ċip Lima Sekeira il-ballun imur għoli fuq il-last Mattin Paulis tiqassam li Noel Turner jipprova xut mill-ewwel Noel Turner il-ballun jaħbad ma' obinna il-ballun għand Etienne Barbara jilqa' Stefan Giglio Na Bifuele jiftaħ fuq Etienne Barbara Barbara fuq in-naħa tal-Lemin għandu fuq lil Kang Hojung jidħol fil-kaxxa Barbara l-krosta Barbara u binna Bifuele jiskurja iżda il-gowl jiġi mħassar għal pożizzjoni irregolari ta' l-istess Bifuele F'din iċ-ċirkustanza u ballum mill-open l-ewwel fuq u numru 99 ta' Sliema jikrossja ballun għandu binna Bifuele u jiskurjaw Sliema Wanderers Ikun propju it-Tunezin Shakib Blakheim illi jitfal il-Sliema Wanderers fil-vantaġġ e kif wasalna issa fis-27 minuta ta' din it-tieni taqsima ħall-Ormi wieħed Sliema Wanderers 2 u għat-tieni darba f'din il-partita Slowki ta' tinqalgħu Jilgħab fuq Etienne Barbara
Ifettex lil Jean-Pierre Mifsud Triganza f'pożizzjoni regolari. Jean-Pierre Mifsud Triganza jaqbeż lil Medio Farrugia. Jean-Pierre Mifsud Triganza jagħmel l-iskor. Sliba Wanderers tlieta ħalqormi wieħed u jidher illi se jkunu Sliba Wanderers illi se joħorġu rebbieħa minn dan il-konfront. Wasalna issa fil-wieħed u 30 minuta ta' din it-tieni taqsim. Face it, face it, żad, żad! Triganza, Noel Turner, idawru l-possess tal-ballun Sliba Wanderers. U binna bufwele. Jaddi tajja po bufwele, jiprofa xut minn distanza. Fil-kaxxa ta' Sliba Wanderers jistennew forsi delivery minnaħa ta' kollega ta' ħalqormi, madankollu l-azzjoni titwal ħafna. Kon spesso se Santos finalment jipprova xxut mid-dil. Barbara. Jean-Pierre Mifsud Triganza, ċans tajjeb hawnhekk għal Sliba Wanderers issa huma tlieta kontra tlieta. Ballun hemm Barbara jidħol fil-kaxxa. Barbara jaqbeż il-goalkeeper Matthew Farrugia. Barbara qassam lura lejn Jean-Pierre Mifsud Triganza. Farrugia intant jerġa' jidħol fil-lasta. John Mintoff issa fuq in-naħa tal-lemin. Jipprova jikrossa ġormi. Se jidħol jilgħab Carmelo Farrugia, intanto binna Bifuele! Jagħmel l-iskor, Sliba Wanderers 4, ħalqormi wieħed. Ebda problema għan-Niġerjan. Għallum, diffiċli li hawnhekk minn tagħti joqgħod il-lasta Joseph Farrugia biex xutt mid-distanza.